Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-mod kif il-Partit Nazzjonalista jagħmel il-politika se jkun differenti mill-mod ta' kif qed jagħmel il-politika ħaddieħor. Fit-tmiem il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal li l-problemi joħorġu minn nuqqas ta' governanza tajba li fi kliemu saret trademark ta' dan il-gvern. Allega li mhux aċċettabbli li żewġ ministri jikkonfoffaw biex jagħtu 70,000 euro lil mara mhux kwalifikata ta' wieħed minnhom mingħajr ma tmur għax-xogħol. Għalli dan hu tradiment tal-meritokrazija u daħk fil-wiċċ ta' min jistinka u jbati kuljum. Dr. Grech qal li 70,000 huma 4 u 5 darbiet aktar minn kemm jaqla l-ħaddiem li jbati kuljum biex ikun jista' jaqla l-ħobża tal-familja tiegħu. Il-kap nazzjonalista qal li mhux business as usual u kritika lill Prim Ministru li skontu qed ikun kompliċi mal-ministri li sejħilhom frodisti meta jibqa' jiddefendihom u ma jneħħihomx. Qal li apoloġija mhix biżżejjed u rrimarka li ddispjaċihom għax inqabdu. Il-poplu kollu jixxaqlu aħjar. Dan il-poplu jixxaqlu gvern li jtieħ it-tama, gvern li jaf jsejjer, gvern li għandu s-soluzzjonijiet, gvern li jemmen f'Malta żagħżugħa, li għandu l-enerġija ta' Malta żagħżugħa, li għandu t-tama ta' Malta żagħżugħa, li għandu l-ħolm u jrid iwettaq il-ħolm ta' Malta żagħżugħa. Dan il-Kunsill Ġenerali qal Dr. Grech tlaqqa fi żmien meta l-pajjiż qed jaffaċċja sfidi enormi. Semma nuqqas ta' pjanar u l-inabilità tal-gvern li jħares il-qudiem biex verament jolli l-kwalità tal-ħajja ta' kull persuna fis-soċjetà. Qal li fi 11-il sena il-gvern ħoloq diversi problemi li qed jaffettwawna fil-ħajja ta' kuljum, inkluż nuqqas ta' ippjanar u investiment, servizz tas-saħħa li ma jlaħħaqx mad-domanda, traffiku, mudell ekonomiku li mhux sostenibbli fost oħrajn. Qal li l-Partit Nazzjonalista se jindirizzhom dawn u se jibni fuq opportunitajiet ġodda bħall-intelligenza artifiċjali, s-saħħa u x-xjenza. Il-kap nazzjonalista qal li wasal iż-żmien li b'maturità Malta tibda tagħżel baqa' dak li hu l-aħjar li huwa sewwa u li jista' jgħin illum imma jħalli l-frott tal-għada wkoll. Qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jitrasforma l-enerġija tal-poplu li għadu jaspira u jista' jkun aħjar imma kultant jibża li għax skontu il-gvern qed jitradih kuljum se jibqa' jitradih kulħadd. Stqar li huwa daħal fil-politika għax jemmen u għadu jemmen li l-politika tista' tkun għodda sewwa u li tagħmel ġid lin-nies.